Sit il-karozza li spiċċat maħruqa f'Novembru li għadda fil-Belt Valletta għalli m'għandux idea minn seta' ħaraqlu l-karozza Mercedes li kienet ipparkjata fi triq San Dominku. Dan ħareġ fil-qorti 2 filgħodu meta s-sit xed li qatt ma kellu xi jgħid ma' ħadd u għalhekk ma kienet jissuspetta f'ħadd. Fix-xhieda tiegħu għażiet jgħid li kien sema ħafna jgħat f'nofs ta' lejl meta mbagħad qam biex jara x'kien ġara fejn induna li l-karozza tiegħu kienet ħadet in-nar. Huwa kienet jixhed fil-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Judith Bakux ta' 29 sena u Omar Joseph Trabelsi ta' 31 sena li qegħdin jiġu mixlijin li taw in-nar u li kkawżaw ħsara kbira fuq il-karozza Mercedes u oħra li kienet ipparkjata ma' ġenba. Xedu wkoll uffiċjali tal-pulizija li tkellmu dwar l-evidenza li waslet biex tresqu dawn iż-żewġ persuni, fost oħrajn bxieda dwar telefonati u filmati ta' CCTV li permezz tagħhom kienu rnexxielhom jidentifikaw liż-żewġ persuni. Raġel ta' 46 sena minn Ħażebbuċ ammetta li bl-aġir tiegħu ikkaġuna b'mod vjolenti biża' fuqhom u żewġ ħutu subien li fera ħafif lil wieħed minnhom insulenthom u saħansitra uża kliem ta' theddid fil-konfront tagħhom. L-inkwiet familjari kien dwar kwistjonijiet ta' proprjetà li nhar il-ħadd li għadda spiċċaw skalaw sal-punt li jeddidhom bil-mewt. Ir-raġel ingħata probation u ordnijiet stretti tal-qorti biex joqgħod il-bogħod mill-membri tal-familja tiegħu.